Telqa periklu kbiru persuni reqdin f'nofs ta' passaġġ. Din is-sitwazzjoni li wieħed sfortunatament isib fi ġnien il-Kunsill tal-Ewropa fil-Gżira. Sitwazzjoni ilha fl-istess stat għal dawn l-aħħar snin, dawk responsabbli għadhom ma ħadux forma ta' azzjoni. Net News iltaqa' ma' Resident Gżirjan Mark Vella Baldacchino li tkellem magħna dwar din is-sitwazzjoni u rina t-telqa assoluta li wieħed isib f'dan l-ispazju pubbliku. Huwa spjega kif dan il-ġnien qiegħed fi stat ta' periklu mhux biss residenti iżda wkoll għall-viżitaturi li spiss iżuru l-post, inklużi t-turisti kif ukoll it-tfal, mimli b'skart ma' kullimkien minħabba nuqqas ta' reċipjenti adekwati. Vella Baldacchino saħaq li l-band li tfal ukoll jinsab mitluq u ta' periklu. Hemm ukoll taħsib dwar sigurtà minħabba nuqqas ta' dawl adekwat matul il-lejl li jista' jwassal għal sitwazzjonijiet perikolużi fejn il-persuni jistgħu faċilment iweġġaw jew saħansitra jkunu fil-mira ta' atti kriminali. Il-problemi mhumiex limitati biss għall-iskart u l-faċilitajiet mitluqa, hemm ukoll siġar mejtin li huma ta' periklu, speċjalment meta r-riħ ikun qawwi. Barra minn hekk il-ġnien għandu bankijiet antiki sfrundati li qegħdin jagħtu dera aktar ta' abbandun lil post. Ġie rrappurtat ukoll li dan il-ġnien sar post fejn isiġu sabiex isibu l-kien u jorqdu fuq il-bankijiet u anke fuq il-passaġġi. F'kumment ma' Net News, Mark spiċċa billi jgħidilna fuq ix-xewqa tiegħu għal dan il-ġnien sabiex hu jsir post ta' divertiment għar-residenti, familji u turisti. Li kull min jista' jgħin kunsilli lokali, kemm Gżira jew Taxbiex, kemm Gvern ċentrali, kemm sponsors, nixtieq li nara refurbishment ta' dan il-ġnien imma b'time frames ċari x'se jsir u għal ġid tan-nies. Mela ġnien illum għandu jkollu maintenance, għandu jkollu attractions bħal huma water fountains, recycling dustbins mhux dal-kwalità. Nixtieq li jkun hemm tal-inqas fjura waħda. Ġifieri bħal sunflowers, siġar endemiċi ta' Malta. U nixtieq li dan il-plus ikun joffri post safe għat-tfal kif urejtek fejn meta tħalli tfal m'hemmx biża' li se joħorġu u tajjarhom karozza. Aħna hawnhekk qegħdin fiċ-ċentru tat-turiżmu u min ħajara vetrina ta' ġnien Malti. Hawnhekk għandu jkun lejra tal-lokalitajiet qed jaraw ġnien miżmum tajjeb ħafna. Dak li nixtieq nara biss. Sara Bonavija għal Net News.